l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech inqabad jikdeb fil-fatt fuq l-anomaliji li ħoloqu stess rigward il-pensjonanti li twildu qabel l-1962, mistoqsi dwar jekk jaqbilx ma' diskriminazzjoni li ħoloq Gvern Nazzjonalista li jagħti pensjoni anqas lil dawk il-pensjonanti li twildu qabel l-1962, id-Deputat Nazzjonalista Albert Buttigieg qal li dan mhuwiex minnu. Qabel ma' deċiżjoni tal-Gvern Nazzjonalista li tagħti pensjonijiet anqas lil dawk imwieda qabel l-1962. Il-fatti jgħidu mod ieħor. Fil-fatt, fl-2004 Gvern Nazzjonalista kien ippubblika white paper li fija kien fost oħrajn ressaq numru ta' rakkomandazzjonijiet għal-riforma fil-pensjonijiet. It-tibdil kien iddaħħal fil-liġi wara li kien approvat mill-Parlament fl-2006 u li ġie firmat mill-President ta' dak iż-żmien Edi Fenekadami. Ftit kliem id-diskriminazzjoni li ħoloq gonzi bejn dawk il-pensjonanti li twildu qabel l-1962 u dawk li twildu wara. Biex jelimina din id-diskriminazzjoni lampanti, il-Partit Laburista fil-Gvern rali wassal żidiet addizzjonali biex flimkien mal-kolla pjuttost għolja ta' bħalissa biex l-effett ta' diskriminazzjoni li ħoloq il-Partit Nazzjonalista fl-2006 jiġi mtaffi u ma jolqotx lil maġġor parti tal-pensjonanti li ammontaw għal madwar 90%. Minn din is-sena imbagħad permezz tal-budget beda jindirizza aktar din id-diskriminazzjoni li dwara issa l-Partit Nazzjonalista inqabad jikdeb point blank. Buttigieg mhux biss fuq il-pensjonanti li twildu qabel l-1962 gideb, iżda anke dwar żidiet lil pensjonanti aktar mill-kola. L-amment ma jistax ngħidlek biex mhix ħaġa li żomma għaddek, imma hekk tmur tfittex issib żgur. Kemm il-darba l-PN żied il-pensjonijiet b'aktar mill-kola? Naħseb hekk inti tfittex u tara l-istatistika naħseb hija ċara.